Komplew jonqsu l-persuni dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali. Hija stqarrija maħruġa mill-Uffiċju Nazzjonali tal-Istatistika li tikkonferma dan filwaqt li turi li kien hemm żieda ta' 56 miljun euro minfuqa minħabba żidiet fil-pensjoni u inċentivi oħrajn li fost l-oħrajn jinkoraġġixxu x-xogħol. Però mentri li fl-2012 kien hemm 11,795 persuna li kienu jieħdu l-assistenza soċjali, f'Ġunju ta' din is-sena l-ammont ta' nies dipendenti mill-assistenza soċjali naqas għal 5,631. Dan it-tnaqqis ta' aktar minn nofs seħħ minħabba li pajjiżna tikollu tkabbir ekonomiku li qed jilħaq lil dawk l-aktar fil-bżonn, filwaqt li l-qatt naqas għall-inqas livell minnu bdiet tinġabar l-istatistika. L-andament eċċellenti fis-suq tax-xogħol joħroġ ukoll mill-fatt li dawk li jieħdu l-benefiċċju għall-assistenza l-nies qiegħda niżlu għal 1718. Fl-2012 kien hemm 5777 li kienu jikkwalifikaw għal dan il-benefiċċju. Fl-istess ħin daħlu benefiċċji ġodda pa' tapering tal-benefiċċji tal-qatt u l-in-work benefit li gawdu minnhom kważi 5700 persuna bi spiża ta' 5,200,000 euro fis-sena. Dawn il-benefiċċji ġodda flimkien ma' suċċess fil-qasam tax-xogħol fejn f'4 snin inħolqu aktar impjiegi milli fit-3 leġislaturi preċedenti meħuda flimkien waslu biex dawn f'sitwazzjoni ta' faqar materjali jonqsu b'20,000 persuna. Fil-baġġett li għadda il-Gvern kompla f'din it-triq billi ħabbar pakkett soċjali qawwi li se jżid id-dħul ta' dawk l-aktar fil-bżonn b'madwar 21 miljun euro. Dan permezz ta' titjib fl-għajnuna supplementari, pensjonijiet, benefiċċji aħjar għal dawk b'diżabilità u għal carers.